Il-manuċċa, kelma Maltija li tfisser tajra tal-karti. Iżda żwieten din il-kelma se jkollha tifsira oħra. Dan hekk kif wara ħidma tal-Kunsill Lokali fl-istess lokalità nfetaħ ċentru tal-ħarsien tat-tfal u dan ingħata l-isem Manuċċa. Waqt l-inawgurazzjoni ta' dan iċ-ċentru, s-Sindku taż-Żejtun ġewwa t-Tart qal li l-Kunsill adotta politika soċjali favuri t-tfal. Żied li bħala Kunsill fehmu l-isfidi li qed jiltaqgħu magħhom in-nisa fil-lokalità u grazzi għall-Gvern dan is-servizz se jkun jista' jkun offrut b'xejn. Il-fondi għall-bini ta' dan l-istess ċentru ngħataw minn familja Maltija li tgħix fl-Awstralja. Kienet iċ-chairperson tal-organizzazzjoni Marigold u Mart il-Prim Ministru Michel Muscat li inawgurat dan iċ-ċentru. Tkellmet dwar kif snin ilu kienet sfida ikbar biex mara toħroġ taħdem u tħalli lil-ulieda warajha. Iżda llum il-Gvern qed iħeġġeġ lin-nisa joħorġu jaħdmu jħallu lil-uliedhom f'dawn iċ-ċentri mingħajr ebda biża'. Ħeġġet lin-nisa biex ma jibżgħux joħorġu jaħdmu jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom. Michel Muscat ippreżentat ukoll donazzjoni bħala għajnuna li tmexxija ta' dan iċ-ċentru.